Il-Kumitat tal-Kunsiderazzjoni tal-Abbozzi ta' liġi li kienet jiddiskuti l-emendi għal-liġi tal-protezzjoni tal-embrjuni din il-ġimgħa spiċċa nbidel flaqa ta' storbju u għajjat wara li l-Ministri Laburisti kontinwament bdew jippruvaw jimblukkaw id-diskussjoni. Ma stenna, ma don't worry, okay. Napprezza. Jimporta. Onorevoli Fern, jekk joġobkom, senjuri membri. Jekk inkompli naħseb aħjar. Ħoddu paċenzja bi. Fil-laqa parlamentari tkellmu diversi esperti, fosthom il-psikoterapista Eleanor Borch, il-President tal-Kunsill Nazzjonali tan-Nisa Grace Attard u tabib Michael Asha li għandu dottorat fil-bioetika. Waqt li huma kienu qed jagħmlu l-argumenti tagħhom dwar l-effetti tal-ifriżar fuq in-nisa, l-effetti fuq it-tfal u l-aspetti mediċi, kienet evidenti li l-membri tal-Gvern Laburista ma ħadux gost bil-preżentazzjonijiet professjonali li bdew isiru. F'mument minnhom id-Deputat Prim Ministru Chris Fearn instema' jlissen il-kliem tgħidux ħmerijiet, b'referenza għal dak li bdiet tgħid il-President tal-Kunsill tan-Nisa. Onorevoli Dalli, ejja nżommu Onorevoli Dalli, ħoddu fil-paċenzja, ejja nisimgħu il-kommissjonijiet u mbagħad li għax nassumi il-kummenti wara li jien qed nieħu pożizzjoni kontra friżar se tgħidu għaliex allura bħalma ġie fil-fazza. U qed nitkellem dwar il-perċessjoni, tan-nies. Irridu naraw ukoll illi qegħdin noħolqu sitwazzjonijiet. Onorevoli Fern, nimxu mal-pro. Issa ħajkun hemm. Mela, nista' nkompli issa jiena. Kontempla, tajjeb. Ma dak l-opinjoni tiegħek, Ministru. Kompli daqsxejn bis-sottomissjoni tiegħek. Sinjura, ħoftit paċenzja. Speċjalment Nitolbok tagħmel il-kumment. Intant fuq il-programm Newsdesk ta' Radio 101 tkellmet iċ-chairperson tal-Life Network Foundation Miriam Xiberras fejn esprimiet id-dispjaċir tagħha lejn l-imġiba u nuqqas ta' rispett mill-Ministri Laburisti. U hija serja ħafna illi inti tmur biex tipparteċipa u tiġi stmatek biex ma ninkludix ukoll l-ajjat u ridikolaġni u x-xeneġġar insomma li kien hemm f'waqtiet mhux dejjem biex inkunu ċari fis-social affairs, imma id-diżappunt tiegħi hu li di ħajkun hemm min ibati minħabba fiha, ħajkun hemm embrjuni li jibqgħu fil-friża. Kif il-liġi tippermetti li embrjon jista' jibqa' friżat anka sa 20 sena. Matul l-10 sigħat diskussjoni, il-Kummissarju għad-Drittijiet tat-Tfal Pauline Micheli ma deret imkien għad-diskussjoni fejn ukoll sar aċċenn għal fatt li l-Avukat Ġenerali ma kienx konvint jekk din il-liġi tmurx kontra l-Konvenzjoni tad-Drittijiet tat-Tfal. Id-deputati tal-Partit Nazzjonalista li vvutaw f'din il-laqa kienu Robert Kutajjar, Claudio Grech u Stephen Spiteri.